Kif it-tlieta fl-iskejjel kollha tal-istat tqasmet ċirkolari biex it-tfal ma jilbsux aktar msiret waqt il-ħin tal-iskola, issa il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo iddeċida li jistgħu jintlibsu studs. Fi kliem sempliċi l-ewwel waqqafhom imbagħad reġa' biddel id-deċiżjoni tiegħu ta' taħt fuq. F'post fuq Facebook, Everest Bartolo sostna li wara li diversi ġenituri esprimew id-diżappunt tagħhom għad-deċiżjoni li tneħħew l-imsielet fl-iskejjel, issa ddeċida li l-istudenti kemm bniet u kif ukoll subien jistgħu jintbagħtu b'istad, iżda mhux b'misluta. Preferenza għal din il-kwistjoni, aktar kmini, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ġenituri tal-Istudenti tal-Iskejjel tal-Istat stqarret li d-deċiżjoni li jitneħħew l-imsielet fl-iskejjel ittieħdet mingħajr ebda konsultazzjoni u fil-fatt iż-żmien tom raġun. Jidher li d-deċiżjoni maġla ittieħdet ftit jien biss wara li jom ta' tifel li jattendi skola f'Għawdex oġġezzjonat wara li bina ma kienx permess li jmur l-iskola bl-imsielet. Interessant il-fatt li riforma tal-uniformijiet il-ġodda imħabbra mill-Ministeru tal-Edukazzjoni f'Ġunju li għadda ma semmix l-imsielet. Intant l-istess assoċjazzjoni tal-ġenituri appellat li l-Gvern sabiex jindirizza immedjatament temi ferm aktar serji mill-imsielet, il-kwistjoni tas-saħħa u s-sigurtà fi klassijiet li ma jissodisfawx il-kundizzjonijiet minimi, kif ukoll sitwazzjonijiet fejn is-sewwieqa tat-trasport tal-iskola ma jirrispettawx liġi eżistenti bħall-użu mandatorju taċ-ċinturin tas-sigurtà u l-proibizzjoni tal-użu tal-mobiles waqt is-sewqan.